L-elezzjoni issir meta niddeċidi jien u mhux inti. Bħal kif aħna mmexxu u mhux intom. Kien b'dan il-mod li Abela beda d-diskors tiegħu li sar il-ħadd filgħodu fir-Rabat. Attakk wara li ieħor lejn l-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li ma' attitudni żamma tul id-diskors kollu tiegħu. Dan fil-waqt li prova juża diskors ta' għaqda u interess nazzjonali. Fil-fatt dawn l-attakki ma jaqtaw xejn ħadu post l-isfidi li tant Maltin u Għawċin għaddejjin minnhom minn jum għal ieħor. Abela jibqa' jagħtihom il-ġenb ħadd wara ħadd. Idejna qiegħda fuq il-polz. Dan fil-waqt li bħal donnu Abela tant il-poter qed jitla' rasu li saħansitra nesa li qed imexxi lill-pajjiż fi gvern u mhux waħdu. Iva, jien qed nagħmel differenza. Meta tkellem dwar il-miri fl-ambjent, il-Prim Ministru ma ppreżenta ebda kalkoli jew strateġija dwar kif se jintlaħħu dawn il-miri. L-ambjent illum kemm huwa ta' priorità għalija. Fir-Rabat Abela fl-ebda mument ma ndirizza s-sitwazzjoni preżenti tal-COVID u l-pressjoni li qed ikun hemm fuq l-istaff fl-isptarijiet. U fid-diskorsi tagħhom kemm Abela u anke l-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Cyrus Engerer sellmu lil Rożjen Kutajjar, id-deputat Laburista implikata fi stejjer xokkanti li fihom hemm imdaħħal in-negozjant Jurgen Fenek. B'mod matur iddeċidiet illi fil-waqt li teżerċita dan id-dritt ma timpattax fuq il-ħidma. F'dan id-diskors, Abela evita l-kollox milli jsemmi isem Chris Cardona u l-allegazzjonijiet bla preċedent li qed jinsisti fuqhom Vince Muscat il-koħħu fil-konfront tal-eks Ministru Laburista.